Id-Deputat Prim Ministru Ian Borg fl-irwol tiegħu bħala President tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa il-ħamis filgħodu fi Vienna indirizza l-Kunsill Permanenti tal-OSCE, l-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, fejn preżenta l-prijoritajiet tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa 2025. Kien hemm diskussjoni interessanti fuq il-prijoritajiet, ovvjament ħadd nota wkoll tagħhom u wett lill-ambaxxaturi u l-pajjiżi allura li jirrappreżentaw illi nixtiequ naħdmu magħhom sabiex inkomplu nsaħħu u inkomplu niżguraw li din l-organizzazzjoni li Malta issa qed tiċċelebra 60 sena ta' dħul fiha propju sena wara l-indipendenza tkun iżjed effettiva għad-demokrazija tagħna, għas-saltna tad-dritt, għan-nies, għall-bniedem u drittijiet tiegħu. Id-Deputat Prim Ministru Borg ratħajr li 57 stat parteċipanti tal-appoġġ tagħhom għal-ħidma tal-Presidenza Maltija tal-OSCE fl-2024 qal li l-kisbiet kollettivi s-sena li għaddiet fosthom il-ftehim dwar l-4 karigi ewlenin u l-Presidenza Svizzera għas-sena d-dieħla juru li minkejja l-pressjonijiet ġeopolitiċi li niffaċċaw xorta jista' jintlaħaq konsens bis-saħħa ta' spiritu kostruttiv, irrieda politika u twemmin fid-diplomazija. Il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa se tiċċelebra wkoll il-75 anniversarju tal-Konvenzjoni Ewropea dwar id-drittijiet tal-bniedem, il-pedament tal-ħarsin ta' drittijiet tal-bnedmin, id-demokrazija u s-saltna ta' dritt.